Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jaħdem mill-Oppożizzjoni sabiex jerġa' jgħaqqad il-pontijiet li kisser il-Partit Laburista brabta mar-reputazzjoni ta' pajjiżna. Dan intqal waqt laqgħa li delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista kellha ma' delegazzjoni ta' deputati mill-Parlament Ingliżi, laqgħa li saret fid-Dar Ċentrali. Din id-delegazzjoni kienet magħmula mid-deputati Jacob Young, Matthew Vickers, Tom Hunt u Chris Lauder, fil-waqt li għal-Partit Nazzjonalista preżenti kien hemm is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, il-kellim ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Agius, il-President tal-Amministrattiv u kandidat Graham Bencini, kif ukoll il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Affarijiet Barranin Carl Mifsud Bonnici. Waqt din il-laqgħa ġew diskussi diversi temi fosthom kif il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ser ikun qed joħroġ lil Malta mill-lista l-griża fi żmien 3 xhur. Ġew diskussi wkoll ir-relazzjoni bejn Malta u r-Renju Unit, il-Brexit, ir-reputazzjoni ta' pajjiżna kif ukoll il-ġlieda kontra l-ħasil ta' flus. Il-Partit Nazzjonalista fisser kif dawn il-laqat qed ikomplu juru kemm l-Oppożizzjoni qed tibqa' taħdem għal ġid ta' pajjiżna sabiex nerġgħu niksbu lura r-reputazzjoni u dak kollu li tlifna minħabba n-nuqqas ta' azzjoni u l-iżbalji ta' Gvern Laburista.